Lokal li qam imnikket. Binjiet bil-bnadar mezza staff sema kaħlani u taħt murtali li kienu qed jagħtu salut xieraq. Din l-okkażjoni ewlenija f'dan il-jum ta' luttu għal Karkariżi li kien jimmerita lil mikbi ex-President ta' Birkirkara FC, Viktor Zammit, jew kif kien ukoll magħruf is-Sur Viktor, illi miet nhar l-erba' li għadda fl-omor ta' 75 sena. Kien għal-ħabta tad-9 ta' filgħodu x'kien ta' bidu għal korteo meta t-tebut wasal fi triq il-wied, fejn hemmhekk ingħatatlu tislima permezz ta' fanfarra mill-gallerija tal-każin tal-futbol, waqt li ġie motti b'bandiera tal-klabb tal-futbol li miegħu kellu żminijiet mill-aqwa. Minn hemm, il-korteo bis-sem ta' membri mill-istess klabb u waqdiet oħrajn f'Birkirkara kompla għal triq il-kbira sal-Bażilika ta' Sant'Alena, fejn fuq it-suntier indaqqet fanfarra oħra, waqt li l-Knisja kienet diġà ppakkjata mimlija nies, inkluż plejers attwali tal-klabb u anke passati. Matul l-omelija fil-quddiesa, Dun Luis Suban fakkar kif Zammit kien persuna li tat ħafna lura lill-komunità Karkariża. Viktor qatt ma lagħab il-futbol f'ħajtu u huwa assoċjat l-iktar f'Birkirkara mat-tim tal-futbol. Għaliex kien jaf jentużjażma lill-oħrajn. Kien jaf iħares fil-bogħod u ma jaqtax qalbu minn xejn. Kien lest li jagħmel sagrifiċċji personali kbar u miegħu ikaxkar il-familja tiegħu biex jara illi lan komuni iseħħ. Zammit serva bħala President ta' Birkirkara bejn l-1998 u l-2009. Ismu se jibqa' mnaqqax għal dejjem fl-istorja tal-klabb fejn ittrasforma lil Birkirkara fi skwadra li kisbet l-ewwel suċċessi kbar tagħha u anke għamel lil Birkirkara klabb kompetittiv fl-ogħla livelli. Taħt it-tmexxija tiegħu, il-klabb rebaħ xejn inqas minn 18 l-onur, inkluż 2 titli tal-Premier League, 4 FA Trophies u 5 Super Cups. Minn barrek, il-poplu Karkariż flimkien ma' laqdiet kollha tal-lokal it-tlieta filgħodu iwrew biċ-ċar kif se jibqgħu jozzu għal dejjem il-memorja tiegħu għall-azzjonijiet altruistiċi tiegħu. Ħadem biss għall-għaqda. Ħadem biss biex jarana maqudin wara tim wieħed sar-rebħa. U ta' dan nirringrazzjawh.